Dak li kellu jkun jum ta' ċelebrazzjonijiet l-għada teluq sninu għal Gordon Spiteri l-jum tal-ħadd spiċċa b'mod traġiku. Deskritt minn ħafna bħal eroj, Gordon tilef ħajtu jipprova jsalva ħajjet 6 persuni minn nirien qawwija. Gordon Spiteri, ġuvni ta' 35 sena, tilef ħajtu traġikament wara li prova jsalva 6 persuni li nħakmu fin-nirien ikkawżati minn heater, persuni li eventwalment ittieħdu l-isptar għall-kura. Nirien li ħakmu binja ta' appartamenti fit-Triq l-Aħmar Witilajn. Huwa mifhum li n-nar beda l-ħabta tal-5:30 tal-ħadd filgħodu fl-appartament li jinsab fir-Raba Sular li fih kien hemm żewġ nisa. Pulizija u surġent li kienu l-ewwel fuq il-post inutaw xi persuni li kienu għadhom fil-binja u wieħed mill-ġirien indika li kien hemm persuna li għadha ma ħarġitx. Minnu fih daħlu fil-blokka fejn fost itħaħen u l-istorbju semgħu leħen ta' raġel jajja tal-lajnuna. Iż-żewġ membri tal-korp pruvaw jitilgħu fis-sular ta' fuq biex jagħtu l-assistenza tagħhom. Iżda l-ammont ta' duħan li kien hemm kien perikolus wisq u ma kellhomx għażla oħra ħlief li joħorġu mill-post. Din il-persuna ma kienet ħadd ħlief Gordon li minflok ħarab mill-periklu ħa deċiżjoni li jidħol fil-binja mimlija nar u tħaħen biex isalva lil dawk maqbuda fin-nirien. Deċiżjoni qalbiena li swietlu ħajtu. Sorsi fuq il-post tal-inċident qalu li Gordon ma kienx ilu żmien twil jgħix fil-blokka. Tony Pizzani, l-pumpir li mexxa l-operazzjoni tat-tifi tan-nar u s-salvataġġ, spjega ma' One News li l-pumpiera lemħu lil Spiteri mixħut mal-art, mitluf minn sensieħ fil-komun tal-blokka. Minn hawn huma niżluh l-isfel biex jingħata l-ewwel għajnuna mit-tim mediku li kien hemm fuq il-post. Sfortunatament fl-isptar Mater Dei, Gordon tilef il-battalja mal-mewt. Aħna l-inna l-kol daħlet li kienem appartamenti jgħet jaqbad ġo flet. Wasanna fuq il-post, waqt li nistana kienu diħlin intaqom ma' persona li kienet fit-taraċ, ħarġuħ barra ta' handover tal-ambulanza u aħna komplejna biex xoltana li nitfu n-nar. Kienem kamra li jider li kienet kamra ta' sodda mill-affarijiet li jem li kienet involuta fin-nar. U aħna ovvjament għamilna xoltana s-soltu li nitfu n-nar u namlu l-area safe. Residenti tal-blokka fostom żewġ titrabi inħarġu mill-binja waqt li 6 persuni oħra ttieħdu l-isptar b'att ambulanzi li marru fuq il-post wara li tniżlu minn binja oħra wara li belgħu ħafna tħaħen ikkawżati minn nirien. Tony Pizzani ddeskriva l-operazzjoni tan-nar bħala waħda li ġabet diversi sfidi magħha, hekk kif in-nar u tħaħen eskalaw ħafna tant li ħalqu problemi ta' viżibilità fl-appartament. L-sfidi bħal kwalinkwa nar ieħor ġewwa dar, ovvjament dak kien appartament, allura inti għandek is-solar il fuq titla' bl-apparat iktar il fuq, alright, ġifieri kienet it-tielet solar. Ovvjament ikollok ħafna duħan hemm ġew, ġifieri il-firefighters irdu jitlu breathing apparatus għaxan kellha ovvjament jiġu vittmi huma stess jekk ma jagħmlux hekk. Ovvjament kien hemm ħafna nar fil-duħan fil-passaġġ da tistennih għaliex inti l-kamra tkun involuta kollha l-appartament se jintela kollu bid-duħan. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Għassa Joe Mifsud li ħatar bost esperti biex jassistuh fl-inkjesta. Hekk kif ħarġet l-aħbar traġika tal-mewt ta' Gordon, bosta ħbieb u familjari esprimew in-niket tagħhom fuq il-mezzi soċjali. Stephanie oħt Gordon kienet wisq emozzjonata biex titkellem ma' dan l-istazzjon, iżda sqarret ma' One News li huwa għalija kien kollox u li ma tistax tifhem x'ġara li l-ħajja mingħajr Gordon mhux se tkun l-istess u li ħalla warajh u ġeħ kbir. Hu Gordon, Brent iddeskriva lil ħuh bħala leġġenda u qal li għalih Gordon kien l-idolu tiegħu. Dan fost bosta messaġġi oħrajn ta' solidarjetà għal Gordon u l-familja tiegħu għaliex tlifna eroj.